73 persuna li 14 minnhom huma nisa bdew karriera ta' uffiċjali korrettivi fil-faċilità korrettiva ta' Kordin dan wara proċess ta' reklutaġġ u ġimgħat sħaħ ta' taħriġ estensiv biex bekk issa se jitkompla jissaħħaħ ir-riżors uman tal-Aġenzija li tmexxi l-faċilità korrettiva f'pajjiżna. Il-ħtieġa tad-dixxilpina u r-riforma kienu fiċ-ċentru tal-messaġġi li nataw lill-uffiċjali korrettivi l-ġodda f'ċerimonja tal-okkażjoni fejn deru kburin lebsin l-uniformi tas-servizz. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri għalli dinja sejħa min irid jikkontribwixxi b'mod differenti għall-pajjiż biex jaħdem ħalli s-soċjetà tkun aħjar. Il-Ministru Camilleri appella lill-uffiċjali ġodda biex ma jidħlux f'dan l-irwol bil-mentalità li jżommu l-ordni fil-ħabs biss għaliex l-akbar kisbiet jaslu meta jedukaw, jikkomunikaw u meta l-priġunieri ħalli l-faċilità persuna aħjar. Minħat jew il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija l-Kurunell Alexander Dalli tkellem dwar kif is-soċjetà tistenna dixxilpina u riforma.